Nixtiequ naraw sinjali daqsxejn iżgħid pożittivi li aħna rridu nkunu trattati bħalma ġew trattati lokalitajiet oħra li aħna jkollna l-iskema tapplika wkoll lajja bħal ta' ħadd ieħor tapplika wkoll ġew lokalità tagħna. Li dispjaċini ngħid li ma kien hemm l-ebda feedback, aħna konna tajna perjodu fejn stennejna li f'dak il-perjodu min-naħa ta' transport Malta kien ovvjament il-gvern ikonna xi indikazzjoni li lesti li diskutu u naraw xi dejjat jistgħu joħorġu biex titjib l-introduzzjoni. Qatt ma kien jekk għandix tidħol jew le, aħna dejjem sostnejna li kull ma għamilna konna minnih f'dak li tippermetti l-liġi u li tkopert mill-legal notice. Nerġa' ngħid mhux aċċettabbli xejn, anzi nħossu li qed inkunu pożittivi, qed inkunu paċenzjużi biex ngħidu hekk. Ikunu naġixxu b'mod li se korrett, għadna disposti li nitkellmu, però nixtiequ naraw sinjali daqsxejn iżgħid pożittivi li aħna rridu nkunu trattati bħalma ġew trattati lokalitajiet oħra li aħna jkollna l-iskema tapplika wkoll lajja bħal ta' ħadd ieħor tapplika wkoll ġew lokalità tagħna.